Hemm nuqqas serju ta' governanza tajba fil-Partit Laburista u l-effett li ħalli l-iskandlu huwa wieħed ta' diviżjoni u sforz biex il-Ministri jiddefendu l-indifensibbli. Kien dan illi ddikjara Mario Tomas Vassallo, il-kap tad-Dipartiment tal-Policy, Politika u Governanza fl-Università ta' Malta, f'intervista illi saritlu mill-Malta Independent fejn iddiskuta l-iskandlu illi feċ fl-aħħar ġranet brabta mal-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri. Huwa spjega illi l-każ ta' Bartolo u Camilleri huwa każ ċar ta' nepotiżmu fejn il-mara tal-Ministru ġiet impjegata għabbażi ta' konnessjonijiet illi kellha mal-istess Ministru u mhux għax kellha kwalifiċi biex tagħmel dan. Mario Tomas Vassallo argumenta wkoll illi mhux minnu dak li qed jgħid il-Prim Ministru Robert Abela illi l-każ ta' Justin Caruana huwa differenti minn dan ta' Bartolo. Anzi huwa wieħed simili immens fejn partners ta' ministri jingħataw impjieg minkejja li ma għandhomx liċken idea ta' suppost qed jagħmlu. Bil-lettur jgħid li huwa minnu li d-degrees u d-diplomas mhux kollox iżda huma l-bażi ta' kollox fil-waqt li spjega illi wieħed għandu jkollu il-karizma u l-esperjenza. Dan kollu ntqal fid-dawl tal-fatt illi l-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika sab illi l-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri abbużaw mill-poter tagħhom meta taw 70,000 euro konsulenza lil ħabiba tal-Ministru Bartolo, Amanda Muscat, għal xogħol illi m'għamlitx. Intant l-argument ta' Clayton Bartolo biex jiddefendi l-aġġir kundannabbli tiegħu huwa illi id-degrees u d-diplomas mhux kollox fil-ħajja.